Il-ħsieb tal-Gvern hu li l-Air Malta titpoġġa fuq sisin sodi biex terġa' tkun kontributur tal-ekonomija ta' pajjiżna. Fir-Rabat il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li l-istess kumpanija għandha potenzjal kbir. Minkejja dan għal snin sħaħ tħallit f'sitwazzjoni ta' telqa. Għalhekk se jkun Gvern Laburista li jġib id-differenza. Il-ħaddiema tagħha ikollhom xogħol, imma naraw ukoll li din il-kumpanija tal-ajru tibqa' u terġa' tiġi mill-ġdid soda u jien irid nara għalli ġej. Irid nara kumpanija tal-ajru illi fi żmien li ġej fi żmien 5 snin terġa' tibda tespandi, terġa' tibda tikber, terġa' tibda turi lil pajjiżi differenti kemm kapaċi illi tmexxi il-qudiem l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. U ringrazzja lill-ex-President ta' Malta George Abela tal-involviment tiegħu fit-taħdidiet li għaddejjin bħalissa. Li kumpanija f'xifer falliment terġa' titpoġġa fuq saqajja mhix ħaġa ġdida għall-Gvern preżenti. Fir-Rabat il-Prim Ministru fakkar fi sitwazzjoni ħażina li kienet tħallit fiha l-Ene Malta, kumpanija li kienet spiċċat mażra ma' l-ekonomija. U qal kif kien marraf mill-Ministru Konrad Mizzi li l-Ene Malta kellha tħallas dejn li kien qarreb il-biljun euro lil banek Maltin u barranin. Apparti 100 miljun euro lill-Gvern hekk kif ma kienx qed titħallas it-taxxa tal-paga. F'sitwazzjoni fejn il-banek barranin bdew jippressaw għall-ħlas, is-soluzzjoni proposta kienet żieda ta' 30% fil-kontijiet li l-Gvern ma qabilx magħha. U aħna minflok għedna isma' iċ-challenge huwa ikbar milli ħsibna, mhux ħammorru qudiem il-poplu noqogħdu neqirdu, mhux ħanoqogħdu niġu qudiem in-nies noqogħdu nbeżżawhom, minflok ħammiddu onqna għax-xogħol u fi żmien sena biss irnexxielna din is-sitwazzjoni indawruha totalment. Biex illum il-ġurnata ħadd mill-ħaddiema ma tilef xogħlu fil-waqt li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma tnaqsu u pajjiżna qed juża enerġija iktar nadifa. Muscat innota wkoll li saħansitra l-Ene Malta involvit ruħha fi proġett fil-Montenegro permezz ta' investiment ta' 80 miljun euro. Investiment li pajjiżna se jkun qed jaqla minnu wkoll.